mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dakinhar kien sar fil-għaxija Ġesu qal lid-dixxipli ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam riefnu kbir. U l-mewġ beda tila l-ġoddajsa hekk li kienet ġa bdiet timtela bl-ilma u kien fil-poppa, rieqet fuq imħadda. Qajmuh u qalulu Mallem dan qisu mhux xejn għalik li aħna se nintilfu. Bagħad qam, ordna lir-riħ u qal lill-baħar iskot biżżejjed. U r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira. U qalilhom dal-biża' kollu għaliex mela ma għandkomx fidi. U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxin dan minnu mela biex saħansitra r-riħ u l-baħar jissimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Jiġu momenti fil-ħajja fejn naraw jisu kollox se jitkisser. Jiġu momenti anke fil-ħajja personali tagħna jew fil-moment forsi tal-karriera ta' dak li nkunu għaddejjin minnu fil-familja tagħna stess. Li tiġi f'punt jisu kollox se jisfaxxa fix-xejn, forsi xi falliment, jista' jkun anke dnub personali li imbagħad inkun ħanaqta' qalbi minn kollox. Hekk it-tempesta nirrelataw magħha aħna. Anka s-sentenza li jgħidu d-dixxipli Mallem dan qisu mhux xejn għalik li aħna se nintilfu. Li se nintilfu. Hekk inħossuna li ħajntilef kollox. Jitkisser kollox, ma jibqa' xejn. Jista' jkun ukoll quddiem dak li għaddejjem minnu, jista' jkun quddiem il-mart, jista' jkun quddiem ir-realtà tal-mewt. Hekk mistoqsijiet li huma impenjattivi ħafna u jolqtuna fil-fond. Hekk x'jgħidilna dal-Vanġelu? Jgħidilna Ġesu rieqet fil-poppa. Forsi għal-bidu għandna dal-kontrast li jidher hekk qawwi ħafna, hekk minn naħa għandek dik it-tempesta qawwija, id-dixxipli li mimlijin bil-biża' u jgħidu jisu int ma jimpurtakx. U fejn qiegħed Ġesu? Fil-poppa. Hekk interessanti n-nota li hekk jagħmel il-Papa meta għamel riflessjoni fuq dan it-test li mbagħad jgħidulna li jekk ukoll minnu midħla tal-baħar li l-poppa huwa l-ewwel post li kieku jereq. Kif mid-dgħajsa sħiħa l-ewwel post kieku li jereq ma li jidħol l-ilma imbagħad huwa dan il-post. Hekk lil Ġesu nsibuh f'dak il-post. Fl-iktar post fejn aħna nħossu li jisfaxxa kollox, fejn it-teddida tal-ħażin jipprova jeqridna, lil Ġesu nsibuh hemm. U hemmhekk li juri lilu nnifsu bħala Alla dak li hu, dak li bih il-ħajja is-seħħ teżisti, juri lilu nnifsu f'dak il-mument li l-iktar aħna naħsbu li ħajjisfaxxa kollox. U għalhekk hekk huwa Vanġelu huwa aħbar it-tajba għaliex Ġesu juri lilu nnifsu bħala Alla f'dak il-post fejn it-tempesta tkun qed thedded li tiblana. U għalhekk imbagħad jagħmel il-pass ieħor Ġesu li wara li isikket il-baħar diġà rajnieh hekk fil-Vanġelu ta' qabel, ftit qabel dan li Ġesu hekk jiltaqa' ma' dak ir-raġel imħabbat minn spiritu ħażin li jipprova jkissru, Ġesu jgħidlu iskot, oħroġ minnu. Hawnhekk jgħid iskot biżżejjed, jagħti limitu. Hemm limitu għal dak li jipprova jkisser lil bniedem. L-aħħar kelma mhijiex tat-tempesta, mhijiex tal-ħażen, imma l-aħħar kelma hija l-kelma ta' Alla u hija kelma li ssalva. Hija kelma li ssalva. U għalhekk taqa' dik il-kalma. Il-kalma li hemm fil-qalb ta' Ġesu li qatt ma titneħħa li kapaċi jorqod fit-tempesta mbagħad jgħaddi għalilna. Mhux għax jisparixxu d-diffikultajiet, imma għaliex narfu li hemm preżenza ta' Alla li huwa li jagħti l-ħajja, huwa s-sitt tal-ħajja. U qatt ma ħajkun hemm kelma oħra iktar qawwija minn tiegħu. U għalhekk imbagħad idur lejna hekk jgħidilna fejn hemm il-biża'
daħħal il-fidi. Fidi li hija fiduċja f'dak li qiegħed miegħek fid-dajsa, f'dak li jaf ix-xatt ieħor fejn hu u li hu għalinna ejja mmorru għax-xatt ieħor. Hekk l-ewwel qari huwa ħafna qawwi fuq dan l-aspett li hekk nies bħal Abram, bħal Martu Sara li hekk il-fiduċja tagħhom kienet fil-kelma li Alla qalilhom mhuwiex fuq dak li raw immedjatament qudiemhom. Abram ma rajiex l-art, ma jafx ħadd toffri, imma jimxi. Għax jafdah lil Alla, għax jafdah. Aħna wkoll hemm xatt ieħor li ħammurru lejh, li huwa x-xatt tal-ħajja li ma tispiċċax. U li Ġesu fetaħ dik it-triq, għadda qabilna u jassigurana li mhux se tispiċċa fix-xejn. Ħajjitna maħluqa b'mod sabiħ mhijiex biex tintrema. Ekku dik jgħinna ngħixu l-preżent imbagħad għaliex meta ngħix mhux mill-biża' ma mill-fiduċja falla, ma ngħix bir-rassenjazzjoni m'hemmx tagħmel nistennew naraw. Qisu dik twassalna l-telqa l-passività. Laqqas u iva forsi jiġi xi darba żmien tajjeb li jisraq li wkoll l-enerġija, r-responsabilità tat-talenti tiegħi. Hekk imma li l-mulej jagħtina mbagħad dik il-qawwa biex ngħid illum x'inhu t-tajjeb li nista' nagħmel biex nibni d-dinja sabiħa li ħajtini Alla. X'inhu li nista' nagħmel? Hija r-responsabbiltà, hija l-umanità tiegħi, hija t-tajjeb li nista' niżra fil-ġurnata tal-lum. Għada ma nafx eżatt se jkun u ma nafx fejn se jwassalni Alla, imma żgur li huwa post sabiħ huwa l-post tal-ħajja. U imma jien naħdem miegħu illum. Fil-limitazzjonijiet tiegħi hemm xi ħaġa x'nista' nagħmel. Hekk għalhekk hekk nagħlaq bil-kliem li qalinna hekk il-Papa anke f'riflessjoni għal dak żmien li għaddejjin minnu, immarkat minn tempesta qawwija, jgħidilna il-Papa irrealizzajna li qegħdin fuq l-istess dgħajsa, il-koll fraġli, il-koll mifxula, ma fl-istess ħin il-koll importanti u bżonjużi. Il-koll imsejħa naqtfu fl-imkien. Il-koll bżonn li nitfarġu minn xulxin. Kollha qegħdin fuq din id-dgħajsa. Tolbu l-mulej jekk jeħlisna mill-biża', jimlina bil-fiduċja fih u jurina kif infarġu u naqtfu fl-imkien. Għad-disċipli morru quddiem Ġesu li jkun ngħidulu għejnna fit-tempesti tal-ħajja nitolbu għall-Knisja kollha sabiex fejn hemm il-biża' li tkun qiegħda taħkem tibqa' tiżra l-fidi u l-fiduċja f'Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti u għall-għalliema hekk għal tant ħidma li jsiru hekk fl-iskejjel tagħna fl-edukazzjoni, tolbu b'mod speċjali għal dawk li bħalissa għandhom l-eżamijiet hekk biex il-mulej ikun magħhom u joħroġ il-ġid li jixtieq għal kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Papa jistedinna biex aħna nwiesnu lil xulxin. Hekk jew f'dan il-mument nitolbu għal xulxin. Hekk il-ġenituri u l-oliet, in-nanniet u n-neputijiet. Hekk tant nies li aħna naħdmu fl-imkien. Hekk forsi dawk li qegħdin jirċievu xi kura fl-isptar jew f'dar tal-anzjani u dawk li qegħdin jagħtu s-servizz jew nitolbu għal xulxin wieħed għal ieħor waħda għall oħra. Hekk jew nitolbu wkoll għal dawk li forsi jinsabu waħedhom li jaħsbu li hemm ħadd jaħseb għalihom. Jew nitolbu għal xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Xira wkoll nitolbu għal Kevin, Papa Ġorkopolo li hekk normalment f'kull qudiesa jakkumpanjana bit-talba hekk ta' tqarbin. Hekk li llum jalaq sninu li huwa wkoll responsabbli għall-midja tal-Knisja biex il-mulej ikompli jbierek lilu u l-ħidma tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' nitolbuk mulej dawn it-talbiet u talbiet oħrajn li hemm f'qalbna u kompli mliena bil-fiduċja fik inti li tgħix wis-sal tagħna għal dejjem ta' dejjem.